Alfred Sant, Trevor Zara u Maria Grek Ganado. Dawn huma fost oħrajn li ġew rikonoxxuti waqt iċ-ċerimonja tal-Premju Nazzjonali tal-Ktieb l-ogħla Premju Letterarju f'pajjiżna. Il-ktieb 365 ta' Trevor Zara kien ir-rebbieħ tal-Premju Nazzjonali tal-Ktieb fil-kategorija tan-novelli bil-Malti u bl-Ingliż. Iċ-ċerimonja tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb saret fil-Palazz ta' Sant'Anton. F'diskors qasir is-Sur Zara spjega li l-Anewlini tal-aħħar ktieb li ħareġ kien biex aktar jaqraw bil-Malti. L-iskop tiegħi kien proprju li nagħti lill-udjenza li tilqarrija ftit qari ta' kuljum. U jekk aħna għaddejjin, pereżempju naf minn żmien il-miliet, jekk għaddejjin forsi mis-sajf jew mill-istaġun tal-maltemp, dak li jkun se jaqra xi ħaġa fuq l-ambjent li jinsab fih. U naħseb li b'hekk il-qarrija jħossu iktar interessat. Fiċ-ċerimonja ġi rikonoxxut ukoll Dr. Alfred Sant tal-karriera letterarja distinta u tassem qawwi illi ta' fil-letteratura. Is-Sinjura Maria Grek Ganado bil-ktieb tagħha Framed kienet ir-rebbieħa tal-aqwa poeżija bil-Malti u bl-Ingliż. Din ma kienetx l-ewwel darba li Grek Ganado rebħet dan l-unur, tant illi l-poetessa natat l-unur tal-Premju Poeta Laureat. L-awtur Joseph Pirotta rebaħ il-kategorija tar-riċerka ta' natura biografika u storiografika. Jiena xtaqt inkun naf nirrispondi mistoqsijiet li kienet prinċipalment din. Malta wara l-gwerra kienet infarka fiżikament, ekonomikament. U xi sena wara sirna indipendenti. X'kienu l-affarijiet li wasluna għal dan il-palza kbir. Fiċ-ċerimonja l-President ta' Malta George Vella wera apprezzament tal-isforzi kbar li qed jagħmlu l-awturi. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Ewin Bonnici feraħ lill-awturi finalisti u rebbieħa kollha u rimarka dwar l-iżviluppi pożittivi fis-settur letterarju Malti. Għal din iċ-ċerimonja attenda wkoll il-Prim Ministru ta' Malta, Robert Abela. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.